Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Vincenz de Paul, li twieled fi Franza fl-1581, ġurnat saċerdot, kien kappellan f'parroċċa mbagħad mar Pariġi fejn ħadem ħafna fost il-ħabsin, speċjalment dawk li kienu kundannati għal qdib fuq ix-xwieni. Hemmhekk waqaf ukoll kongregazzjoni tal-Lazzaristi biex jgħin kemm fil-formazzjoni tal-kleru kif ukoll biex jgħin il-foqra. U baqa' magħruf ħafna għal din il-ħidma tiegħu speċjalment kemm mal-kleru kif ukoll ma' dawk fil-bżonn mal-foqra. Miet fl-1660. Aħna niċċelebraw illum il-dan il-saċerdot li tant għamel ġid li ningrazzjaw il-mulej tal-ispirazzjoni li jagħtina u nitolbuh biex ikompli jgħinna ħalli narfu kif nagħixu l-ħajja nisranija mod sabiħ għall-glorja ta' Alla u għall-ġid tal-oħrajn speċjalment dawk l-aktar fil-bżonn. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti saħħaħt virtujiet kbar li saċerdot San Vincenz de Paul fl-apostolat tiegħu għas-salvazzjoni tal-foqra u għal-formazzjoni tal-kleru. Amen nitħeġġu bl-Ispirtu tiegħu biex nożżu dak kollu li waħab u nagħmlu dak li nitalmu minnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Kohelet. Kollox għandu żmienu, kull ħaġa għandha waqta taħt is-sema. Żmien li titwieled u żmien li tmut. Żmien li tħawwel u żmien li taħsad li mħawwel. Żmien li toqtol u żmien li tfejjaq. Żmien li tġarraf u żmien li tibni. Żmien li tibki u żmien li titħaq. Żmien li tali u żmien li tisfen. Żmien li tarmi l-ġebel u żmien li tiġbru. Żmien li tgħannaq u żmien li tiċċaħħad mit-tannieq. Żmien li tikseb u żmien li titlef. Żmien li terfa' u żmien li tarmi. Żmien li tqatta' u żmien li ssewwi. Żmien li tiskot u żmien li titkellem. Żmien li tħobb u żmien li tobgħod. Żmien it-taqbit u żmien il-paċi.
X'xiq li għandu l-bniedem bix-xogħol li jagħmel. Jien rajt ix-xogħol li Alla ta' lil-uliet il-bniedem biex ikollhom fiex jedew. Kollox għamel tajjeb f'waqtu. Nissel ukoll sens tal-imoddi u l-ġejjieni f'moħħ il-bniedem. Iżda la ma dawn jirnexxielhom jikxfu x'għamel Alla mill-bidu sa tmiem. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Flimkien? It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Għamel ħaq mija jint mulej u min nies bla tieba ddefendi l-kawża tiegħi, min nies qarrieqa u ħżiena eħlisni. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Inti l-ken tiegħi u Alla għaliex warrabtni. Għax għandi ngħix imdejjaq taħt it-takkis tal-għadu. Flimkien, it-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Ibat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni. Iwasluna sal-għolja imqazza tiegħek u sal-irejjex tiegħek. Flimkien, it-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. U nidħol ħdejn l-altar ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi. U rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Bin il-bniedem ġi biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba waqt li Ġesu kien qiegħed jitlob waħdu, kien hemm miegħu id-dixxipli tiegħu u staqsihom min jgħidu n-nies li jien. Huma weġbuh qalulu Ġwan il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Għalilhom imma intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru qallu inti l-Messija ta' Alla. Imbagħad ikmandhom u għalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. U għalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibagħti ħafna jiġħduh ix-xjūħ l-qasisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-kelma tal-mulej. Tifħirri lek Kristu. Ikmandhom u għalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. Dan huwa il-kliem li naqraw fl-Evanġelju skont San Luqa fuq Ġesu li lid-dixxipli tiegħu għalilhom b'insistenza biex ma jgħidu lil ħadd u għal xiex kien qed jgħid hawnhekk. Meta Pietru qallu inti il-Messija ta' Alla. Hemmhekk Ġesu insista hawn jgħidlek għalilhom ħafna u kmandhom biex ma jgħidu lil ħadd b'dan. Nafu li hemmhekk kien diġà staqsa lid-dixxipli in-nies x'jgħidu fuqu, min jgħidu li hu u min qal wieħed u min qal ieħor semmew Ġwan il-Battista, oħra Elija jew wieħed mill-profeti. In-nies kellhom dawn l-idea differenti, ma mbagħad staqsa lilhom, staqsa lid-dixxipli direttament u Pietru qallu inti l-Messija ta' Alla. Li tweġiba korretta, tajba. Allura jekk wieġbu tajjeb, għaliex ikmandhom u għalilhom ħafna biex ma jgħidu l-ħadd b'dan.
mhux aħjar jekk wieġbu tajjeb imur jgħid lill-oħrajn ħalli l-oħrajn ikollhom idea tajba mhux żbaljata ta' minnu Ġesu. Din hija mistoqsija importanti. Ma nifhmuha jekk l-ewwel nifhmu il-mentalità ta' żmien Ġesu u speċjalment anki dik l-ewwel domanda x'jgħallmuna n-nies, ħanibdew minn hawn. X'jgħallmuna n-nies? Meta Ġesu staqsa x'jaħsbu min qal wieħed u min qal ieħor. Ebda waħda ma kienet korretta. X'jgħallmuna n-nies għalhekk? Li kultant dak li jaħsbu ħafna ikun żbaljat, ma jkunx korrett. Jgħallmuna li fil-fidi tagħna ma nix infittxu il-verità fil-kunsens popolari ġifieri x'jaħsbu n-nies. Mela x'jaħsbu n-nies huwa veru. X'jaħsbu n-nies huwa dak li għandna nemmnu. Mhux bil-fors hekk. U din is-silta tal-lum turina ta' mod ċar. Kieku dak iż-żmien kien hemm dawn li jagħmlu is-surveys, taf inti, jibdew isaqsu x'taħseb int, x'taħseb, u mbagħad jorġu r-riżultat tas-survey, kien ikun ħadd minnhom mu qed jgħid Ġesu tassew min hu. Kienu jkunu żbaljat, aħna konna ngħidu isma', imma n-nies hekk jaħsbu. X'jaħsbu n-nies mhux bil-fors fil-fidi tagħna dak li għandu x'jaqsam ma' dak li nemmnu mhux bil-fors u korrett, jista' jkun żbaljat. Dak l-ewwel punt importanti li għallmuna dawn in-nies stess. U hemmhekk nistgħu nifhmu ħafna aktar imbagħad dak li qal Ġesu. Illi lix Ġesu għad tweġiba ta' Pietru, inti l-Messija ta' Alla, ma rrid li jgħidu lil ħadd. Għaliex? Għaliex mhux inbilli tgħid il-Messija, x'tifhem b'Messija? U n-nies kienu jifhmu b'Messija. Għan-nies il-Messija kien dak li ġej bil-qawwa, bil-forza, jaħkem u iqiegħed il-kulħadd taħtu. Imma bil-qawwa, ġej bil-qawwa. U nafu li din ma kienx biss il-mentalità tan-nies, imma anki ta' kultant tad-dixxipli stess ta' Ġesu. Mentri Ġesu jgħidilhom kif inhu l-Messija, jeħtieġ li bien il-bnedem bibbati ħafna, jiġħduh ix-xjuħ l-qassisin il-kbar u kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Fil-waqt li ħafna l-mentalità kienet differenti tal-Messija li għandu qawwa, Ġesu qed jgħid il-Messija u dak li se jingħata bil-ikbar imħabba għall-fidwa tal-umanità. Ara d-differenza. Fil-fatt nafu li Pietru nnifsu li wieġbu hawnhekk tajjeb meta Ġesu spjega minn xi irid jgħaddi nsibuha fl-Evanġelju skont San Mattew jgħidlu għalli ħares mulej ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Illa li xu nnifsu ma kellux din l-idea, din il-viżjoni ta' Messija li qed jgħid Ġesu hawnhekk. U għalhekk importanti meta qalilhom tgħidu il-ħadd b'dan, jiġifieri araw dejjem li qed jifhmu dak li qed nifhem jien. Inkella nutli tgħidilhom il-Messija ta' Alla. Sa dan huwa messaġġ anki importanti għalina, kull wieħed u waħda minna f'ħajjitna. Il-mistoqsija li rridu nsaqsu huwa din li staqsa Ġesu. Aħna minnu Ġesu għalina? Ġesu huwa bniedem kbir li għex ħafna snin ilu, li għallem affarijiet sbieħ u tajbin, li għamel il-mirakli u daqshekk nitkellmu fuqu isu xi ħadd ta' ħafna snin ilu.
Ġesu huwa xi ħadd li nammiraw illum għandna ċerta ammirazzjoni lejh mill-bogħod u daqshekk. Jew Ġesu huwa tassew għalina il-Messija, dak li salvana, il-mulej li jurina fil-ħajja tagħna wkoll kif għandna nimxu ma huwa hu li salvana bil-qawwa tiegħu li aħna nsalvaw. Dan hu li jixtieq minna Ġesu llum, li aħna nagħmlu din il-mistoqsija biex hu jkun tassew mhux xi ħadd sempliċiment tal-imoddi jew xi ħadd tajjeb ħafna jew li għallem ħafna affarijiet sbieħ jew li għamel il-mirakli, xi ħadd tal-istorja, imma li hu Ġesu ħaj illi lilna jsalvana jagħtina l-ħajja illum u jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Tolbu l-mulej illum ejna biex aħna narfuk tassew bħala il-Messija, is-Salvatur, mulej tagħna u Alla tagħna, int li tagħtina tassew il-ħajja. Nisqu it-talbit tagħna lil Alla li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina, kun mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli x'għandha l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna narfuk tassew bħala is-Salvatur tagħna, il-mulej tagħna li tagħtina l-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Vincenz de Paul li ħadem ħafna l-formazzjoni tal-kleru, nitolbuk mulej għas-saċerdoti kollha biex jieħdu b'serjetà kbira l-formazzjoni tagħhom u tgħinna l-koll biex aħna nkunu formati tassew fl-Ispirtu tiegħek. Mulej, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. San Vincenz de Paul ħadem ukoll ħafna bajnuna lil fqar u l-dawk biħtiġiet kbar fil-ħajja nitolbu għalina l-koll biex dejjem ngħinu dawk li huma fil-bżonn lil fqar, il-vulnerabbli, d-dajfin u ngħinuhom japprezzaw ħafna id-dinjità tagħhom, il-ħajja tagħhom u natuhom tassew dak li jeħtieġu fil-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, speċjalment tant pajjiżi fejn konflitti u l-ġlied, u dak kollha li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku fil-vjaġġ apostoliku li qed jagħmel il-Lussemburgu u l-Belġju, nitolbu biex il-preżenza tiegħu, il-kelma tiegħu jħallu frott kbir anki f'dan il-vjaġġ apostoliku nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum. Nitolbuk ħafna speċjalment anki għall-morda u għal dawk li jduru bihom illum meta qed nagħmlu t-tifkira ta' San Vincenz de Paul u nitolbuk biex aħna jkollna dejjem l-Ispirtu tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox.
jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għal dawk tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U għalla inti tajt il-grazzja li saċerdot San Vincenz de Paul biex ifassal ħajtu fuq il-vittma li kien joffrilek fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa. Għamel li bis-saħħa ta' dan is-sagrifiċċju aħna wkoll insiru offerta li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Vincenz de Paul intqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, is-saħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intellulek linnu ta' tifħir u ngħidu bla jeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej intilajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kanċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatinilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Vincenz de Paul u l-qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu bnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritin kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għaffrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub
u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-midġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, mulej inti ġedditna bis-sagramenti tas-sema, fiċ-ċekontana nitolbuk biex itqaqnu mill-eżempji ta' San Vincenz de Paul u jkollna l-għajnuna tat-talb tiegħu. Ħammorru nxandru l-bxarat tajba lil-foqra fuq il-passi ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min jsajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. Nofru dan il-Rożarju għal Papa Franġisku x'ilmu li jkompli jgħinu jagħtih is-saħħa u dak kollu huwa meħtieġ biex ikompli jaqdi l-missjoni li fdalu f'idejh u speċjalment ukoll bħalissa fil-vjaġġ apostoliku li qed jagħmel fil-Lussemburgu u l-Belġju. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna jingħaqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenerewi kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tirisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema la fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa Birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sida Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija imbirkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kien berkinti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-berk inti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-berk inti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-berk inti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-batija, meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saħt nagħtek ikun li trid kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-batija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saħt nagħtek ikun li trid kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija berk inti fost nisan berek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik li l-ekinajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek li tnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijak. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna żubidna bħalma nafru l-minuħati għalina u daħalniex fit-tirġrib. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu qaddis Alla. Hen għalina. Trinita qaddis Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tissuq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissuq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mira ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santo. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiema. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina.
دار الداب اطلب علينا أركة الربطة جديدة اطلب علينا بيبت السما اطلب علينا كوبة فلودو اطلب علينا صحة المردة اطلب علينا كنت المدنبين اطلب علينا فرشت الميجرانتي اطلب علينا فرشت المنكتين اطلب علينا عينونة الإنسارة اطلب علينا سلطنة الأنجلي اطلب علينا سلطنة البطريركي اطلب علينا سلطنة البروفيتي اطلب علينا سلطنة الأبوستلي اطلب علينا سلطنة المارتري اطلب علينا سلطنة الكونفسوري اطلب علينا سلطنة الفيرجني اطلب علينا سلطنة القديسين كلها اطلب علينا سلطنة منسلة من الأول تبع اطلب علينا سلطنة متلا السما اطلب علينا سلطنة الروزاريو اطلب مقدس علينا سلطنة الفاميليا اطلب علينا سلطنة الباعشي اطلب علينا حروفتنا اللي تنحي دروبيت الدنيا أغفرنا نطلبوك مولاي حروفتنا اللي تنحي دروبيت الدنيا اسمعنا نطلبوك مولاي حروفتنا اللي تنحي دروبيت الدنيا هن لينا اطلب علينا قديسهم ملا biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. أعطينا قدياتيك وليانا نطلبوك لنقبضوا دايم الصحة في الروح والجسم وبالانترجسيوني tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħbessin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tinassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti żejn l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slim għalik ħarris tal-feddej warus tal-Verġni Marija lilek Alla f'dalek il-libru fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna grazzja ħnina l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paolo Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Addiolata Pisani, itlob għalina, San Vincenzo de Paul, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U għalla li f'dan is-sakrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla għedda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-Ortan, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-Piro Malla Marija Santissima,
Birka nimqazzom makulata konċizzjoni tagħha. Birek it-tluru jisraħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Giuseppe Paruska s-ismu tagħha. Birek Alla Flanċi u l-qaddisin kollha tiegħu.